Malta qed tibki vittma oħra tal-COVID-19 anzjan ta' 97 sena li tilef ħajtu fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei waqt li kien pożittiv għal dan il-virus. Din il-mewta tfisser 42 waħda b'kawża tal-COVID-19 u 30 mewta bejn Settembru u Ottubru. Fl-aħħar sigħat Malta intant reġistrat 95 każ ġdid ta' COVID-19 fil-waqt li fiequ 30 persuna. Dan in-numru jfisser li fl-ewwel jumej ta' din 32 ġimgħa ta' din l-imxija fostna Malta rreġistrat 195 każ ġdid. Il-total ta' każijiet attivi issa tara l-774, bit-total kollu ta' każijiet sa issa huwa ta' kważi 4000 każ, biċ-ċifra hi dik ta' 3993. Sa issa l-ammont totali ta' nies li fiequ minn dan il-virus jammonta għal 2967. Intant jissokta id-diskwit industrijali bejn in-nurses u l-gvern dan kif l-infermiera mhux qed jagħtu it-tilqima tal-influenza. L-MUMN, il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel appellati l-ħaddiema membri biex fl-ebda ċirkustanza ma jagħtu t-tilqima. Din it-direttiva fir-realtà ħarġet ftit tal-ġimgħat ilu l-infermiera kollha tal-kura tas-saħħa primarja dan wara diskwit dwar l-allowances għall-ikel u l-leave żejjed mogħti lil ħaddiema minflok btajjel pubbliċi fit-tmiem il-ġimgħa. L-ordni tad-direttiva kienet iffirmata mill-President tal-MUMN Paul Pace fejn ħeġġeġ lil ħaddiema biex ma jaċċettawx tibdil fir-roster biex jagħtu t-tilqima jew li jaħdmu overtime. Intant, il-każi konfermati bejn is-Sibt u l-Ħadd għadhom qed jiġu investigati dan fil-waqt li mill-100 każ tas-Sibt hemm 31 każ li huma qraba ta' persuni pożittivi, 9 li kienu f'kuntatt fuq il-post tax-xogħol, 5 li kienu kuntatti diretti u 2 każijiet ta' persuni li ltaqgħu f'attività soċjali. Dan ifisser li kien hemm total ta' 53 persuna li huma sporadiċi.